tħabbar il-programm uffiċjali tal-Malta AgriFair 2024. Wara s-suċċess tal-ewwel edizzjoni ta' din il-fiera li kienet attirat mal-35,000 fruħ bejn residenti lokali u turisti se terġa' ssir bejn il-ġimgħa 12 ta' April u l-ħadd 14 ta' April mill-10 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija fl-MFCC f'Taqali. Waqt din il-fiera unika produtturi lokali fosthom bdiewa, raħħala, sajjieda u artiġjani lokali se jkollhom l-opportunità li jesponu il-prodott Malti. Fost l-esibizzjonijiet se jkun hemm diversi prodotti agrikoli, ħut u apparat tas-sajt, kompetizzjonijiet tal-annimali u anke l-Malta kulinarja b'diversi kompetizzjonijiet ta' ikel varjat. Il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali, Anton Refalo, sostna li l-għana ewlieni ta' din il-fiera huwa li tesebixxi l-ħiliet u l-kapaċitajiet tal-bdiewa, ir-raħħala u s-sajjieda. Fija wasslu messaġġ qawwi li huwa l-importanza tal-ikel bnin u ġenwin li huwa l-prodotti Maltin u għawċin. Dan nagħmluh mezz interattiv u anki mezz ukoll innovattiv. Is-Segretarju Parlamentari Elisha Buġeja Sajd sostniet kif din il-fiera qed isservi ta' pjattaforma biex il-Gvern ikompli wassal il-messaġġ ta' sostenibilità anke fejn tidħol il-bidja, is-sajd u l-produzzjoni lokali. Nistieden il-Maltin Għawċin kollha biex jingħaqdu magħna il-ġimgħa d-dieħla ġewwa l-MFCC f'Taqali sabiex flimkien inkomplu niċċelebraw u nippromovu x-xogħol tal-bdiewa s-sajjieda u r-raħħala tagħna. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur is-sit agrifair.gov.mt.